Melodija li xħin tismaħħa u dlonk tilmaħ il-vann kulurit iħajrek tifriska misħana tipika Maltija li taqli l-ankri. Renato Tanti ilu jterra it-toroq Maltina l-dawn l-aħħar 40 sena. Sa minn tfulitu jirakkonta kif kien juża bsieten tal-injam bis-silġ u melħ fil-waqt li fir-reċipjent jitfal ħalib bit-taħlita tal-ġelat u jħawdu sakemm jaqqat. Iżda iż-żmien itul u l-qrun idur llum il-ġurnata jgħaddija jdur postijiet differenti bil-van bejn wieħed u ieħor 15 il-post differenti. Urina kif il-van tiegħu għadu juża metodu antik tal-ġelat. Iżomm kollox kiesaħ silġ f'kontenituri speċjali preparati mill-lejl ta' qabel. Għandi kollox fil-containers, din mad-dawra għandha kaxxa kaxxa tal-stainless steel mimlija bil-liquid bħal tal-picnic cooler. Għalinna li mhux isħana li tinkwetaħ, iżda ir-riħ. Il-problema tagħna ir-riħ. Mhux isħana ibagħat il-mutu biex ikessaħ, imma r-riħ għax inti meta tittowja friġġ il-fan iddaħħal ma ddaħħalx ix-xemx ġewwa. Mistoqsi x'tomit qed ibih l-aktar qal li qed jinnota domanda għolja tal-mango speċjalment fost il-barranin bil-Maltin jibqgħu jożżu l-abjad jew il-vanilla, iċ-ċokkolata u l-granita tal-lummi. Mistoqsija l-preferenza personali tiegħu minkejja l-għażla wiesa tal-lum Renato baqa' jorbot qalbu mal-abjad. Waqt il-programm TVAM li kien qed jiddiskuti dan is-suġġett, Paul Fenek, lettur fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi, spjega li fi żmien il-kavallieri huwa dokumentat li fis-seklu 17 u 18 diġà kien isir il-ġelat billi jiġi importat is-silġ minn sqallija permezz ta' dajjes imsemmija Tartana della Neve li tfisser dajsa tas-silġ u kien jinżamm ħdejn il-Victoria Gate fi triq Sant Ursula lest biex jittikel mill-Inkwiżitur fost oħrajn.